Bosta residenti Skalin esprimew il-frustrazzjoni u r-rabja tagħhom kontra l-proġett proposta terminal tal-Fast Ferry. Is-sibt wara nofsinhar waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Marsa Skala Residents Network fi triq is-Salini attirat numru kbir ta' residenti li ridu juru l-oppożizzjoni tagħhom għal dak li qed isuh bħala proġett distruttiv għal bajja u għall-komunità lokali. Skont l-MRN il-proġett imbutat il-qudiem minn Infrastructure Malta jeddet li jitrasforma waħda mill-ftit żoni naturali li fadal fil-lokal f'ċentru ta' trasport u kummerċ b'impatt serju fuq l-ambjent, l-ekosistema u l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Il-kelliema tal-MRN qalu li nuqqas ta' trasparenza u ta' konsultazzjoni sinifikanti mal-pubbliku qed joħloq sens ta' sfiduċja u rabja ġustifikata fost il-komunità. Il-Ministru responsabbli mill-proġett Chris Bonnet fiż-żewġ laqat li kellu mal-MRN qal li l-Fast Ferry bejn Marsa Skala u l-Belt Valletta għandu lan li jnaqqas it-traffiku fin-nofsinhar ta' Malta. Iżda skont l-istatistika li ppreżentaw ir-residenti dan l-argument ma jagħmilx sens għaliex il-proġett mistenni jnaqqas biss madwar 30 vettura kuljum mit-toroq ta' Marsa Skala, ċifra li huma jikkunsidraw bħala insignifikanti u mhux raġuni biżejjed biex jiġi sagrifikat l-ambjent tal-bajja. Barra minn hekk waqt din il-konferenza bosta kelliema qalu li l-laqat mal-Ministru ma kinux laqat ta' konsultazzjoni kif allega l-Gvern, iżda sempliċiment sezzjonijiet ta' informazzjoni fejn id-deċiżjonijiet kienu diġà ittieħdu. Il-protesta kienet immarkata minn ta' messaġġi diretti lill-Gvern li ġew imxandra mir-residenti stess, fosthom maħniex boloħ. Is-serenità tagħna l-Iskalin qed tiġi kontinwament medda li don f'bajja mhux mittifsa hija taqbida ta' kuljum u li tiġi konsultat fuq proġett f'dan il-pajjiż hija ħolma. Xi oħrajn tennew l-importanza ekoloġika u soċjali ta' Marsa Skala billi qalu li Marsa Skala huwa l-uniku pulmun li fadal mhux mittifes fin-nofsinhar ta' Malta. Fil-waqt li l-Ministru staqsewh għaliex trid tifgana. Oħrajn qalu li l-Fast Ferry l-ewwel erda l-uniku pulmun tan-nofsinhar ta' Malta u l-prezz li se jħallsu bis-servizz tal-Fast Ferry huwa qares wisq. Il-konferenza saret bil-parteċipazzjoni ta' diversi għaqdiet ambjentali u kulturali li wrew solidarjetà mal-komunità ta' Marsa Skala. L-MRN temmed billi appellat lill-Gvern biex jirtira l-proġett u jisiru studji indipendenti ambjentali, soċjali u arkeoloġi. Għaliex fi kliemuhom din mhix biss battalja l-Marsa Skala, iżda għal Malta kollha, għal ftit li fadal naturali u għal ġenerazzjonijiet li ġejjin.